ħallew ir-riżultati d-diversi miżuri tal-Gvern biex aktar nies jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Skont l-aħħar statistiċi uffiċjali, f'pajjiżna hawn 66,103 nisa li qegħdin jaħdmu. Dan ifisser li f'sena waħda biss f'pajjiżna n-nisa jaħdmu żdiedu bi 3,942, jiġifieri żieda ta' aktar minn 6% f'sena waħda biss. Iżda n-numri mhumiex pożittivi biss għal dawk li jaħdmu full-time għaliex in-nisa li qegħdin f'xogħol part-time żdiedu wkoll. Dawk li apparti x-xogħol primarju tagħhom għandhom part-time żdiedu bi kważi 700 f'sena waħda biss. Dan ifisser rata ta' aktar minn 9%. Dawn mhumiex l-unika nisa li jaħdmu għaliex huma bosta li jażlu li jaħdmu ftit sigħat biex jieħdu ħsieb affarijiet oħra fir-rutina tagħhom. Dawn huma nisa li l-uniku xogħol li għandhom huwa ta' part-time. F'din is-sezzjoni ta' xogħol l-istatistika turi żieda ta' suċċess ukoll wara li qabżu l-20,000, jiġifieri kważi 1,000 mara oħra ħarġet taħdem meta mqabbel mas-sena preċedenti. Madankollu dawn ir-riżultati pożittivi u li jkomplu joħolqu ottimiżmu ma kinux ikunu possibbli kieku l-Gvern ma daħħalx il-miżuri ta' childcare b'xejn, fond tal-leave tal-maternità, il-breakfast club, l-in-work benefits u l-family friendly measures fis-settur pubbliku fost oħrajn. Min miżura waħda biss, jiġifieri dik ta' childcare b'xejn, fl-2014 kien hemm żieda ta' aktar ommijiet li jmorru lura għax-xogħol b'141 omm. Dan l-ammont ifisser żieda ta' 23% fuq is-sena ta' qabel biex fl-2015 din iż-żieda komplet tiżdied bi kważi 13% oħra. Dan ifisser li f'sentejn in-nisa li daħlu lura għax-xogħol żdiedu b'aktar minn 200 omm. Dawn in-numri jiżdaw aktar ir-rata tal-produttività li kull ma jmur qed tkompli tiżdied jkomplu jimlew lill-Gvern b'kuraġġ sabiex ikompli jinvesti fil-ħaddiema ta' pajjiżna filwaqt li jkunu offruti l-aħjar kundizzjonijiet.